L-anzjani se jgawdu minn aktar servizzi f'każijiet fejn ikunu sfaw vittmi tal-kriminalità. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri u mill-Ministru għall-Anzjani ta' Attiva Joe Etienne Abela. Il-ftehim sar għal 3 snin bejn l-Aġenzija Victim Support u l-Aġenzija għall-Anzjani ta' Attiva u Kura fil-Komunità. Dan il-ftehim bruħ soċjali se jara aktar kollaborazzjoni bejn iż-żewġ aġenziji biex ikunu offruti servizzi b'aktar effiċjenza għall-anzjani fosthom kura aktar b'saħħitha u aċċess aħjar għas-servizzi provduti. Fil-fatt ġew identifikati numru ta' social workers miż-żewġ aġenziji bilan li jaħdmu flimkien u jaqsmu l-informazzjoni li għandhom fil-waqt li jattendu għal taħriġ flimkien. Barra minn hekk jekk il-klijenti jagħtu l-kunsens tagħhom l-informazzjoni dwarhom tingħadda bejn l-aġenziji biex bekk jingħataw l-għajnuna meħtieġa b'mod mingħajr burokrazija. Il-Ministru Byron Camilleri spjega kif fuq medda ta' 4 xhur l-Aġenzija Victim Support għenet ma' 70 klijent b'aktar każijiet jiġu segwidi ta' kuljum. Il-Ministru Camilleri qal li l-ftehim iffirmat huwa xhieda ta' tibdil fil-mentalità għall-kriminalità fejn il-każ ma jkunx jinkludi l-aggressur biss, iżda wkoll lill-vittmi konċernati li jekk ma jingħatawx l-attenzjoni meħtieġa ikunu żvaw fidmi darbtejn. Għaliex sfortunatament kont naraw persuni li jkunu vittmi darbtejn. L-ewwel darba għaliex kun hemm persuna li wettaq kriminalità fil-konfront tagħha, it-tieni darba x'ma ssibx l-għajnuna li hemm bżonn. Irridu nifhmu li għal ċertu persuni anke li sempliċement titla' l-qorti bħala xhud huwa tista' tkun moment li jkun ta' biża' ħafna. Il-Ministru għall-Anzjani ta' Attiva Joe Etienne Abela spjega kif il-vittmi għandhom għal 24 servizz għal dispożizzjoni tagħhom permezz ta' dan il-ftehim. Abela sqal li l-Gvern huwa impenjat li jkompli ħares l-anzjani ta' Attiva minn kull aspett bilan li tkompli titjib il-kwalità tal-ħajja li jgħixu. Fix-xhur li ġejjin, l-aġenziji mistennija jimbarkaw ukoll fuq riċerka dwar il-vjolenza domestika. Aħna xogħolna hu li b'mod aktar holistiku rridu nsaħħu dawk is-servizzi u noħolqu servizzi ġodda. L-aspett tas-sigurtà kif qed nitkellmu llum huwa aspett li forsi veru qabel ma tantx konna wisqnatu każ ma l-impenn li seħħejtu għalih illum ifisser li qed nimxu fid-direzzjoni tajba.